Grazzi qabelkom ħallinniet. Merħba, sinjuri, dan huwa Shooter u kif qed taraw illum ninsab waħdi għandi dal-jumejn tlieta waħdi u mbagħad jirritorna lura Daniel, però ħataraw il-Daniel fuq barra. Jekk taraw xi ħaġa interessanti dejjem ibatunna fuq shooter@danusan.com jew inkella għandna wkoll il-WhatsApp number. Sorry. Pa. Għax jgħatonir, ta' issa nċeppillek, ta' all right, ciao. Skużawni, ma dal-ġenituri jekk kapaċi jkunu kisra. Ma ngħidix dal-ħin, ġifieri insomma missier mhux fit, imma jeżistu ġenituri illi jekk jista' jkun lill-ulied jagħmluhom f'bozza fil-veru sens tal-kelma. Mbagħad dan nies ibagħtu daqsxejn meta jsibu il-partner. Għaliex eżempju jien meta kont ngħix mommi u kont nagħmel assolutament xejn dar kienet tagħmilli kollox. Allura l-darba li tibda li tmur għand il-mara tiegħek tajjeb jew it-tfajla, mbagħad waħda tinduna li d-dinja mhijiex hekk imma tittamel ċertu affarijiet. Hemm ukoll irġiel li tant ikunu jiddependu minn ommhom u missierhom illi anke meta jispiċċaw jinnaf joħorġu ma' xi mara, ikollhom bżonn l-approvazzjoni ta' ommhom. Tibbatilha ritratt l-ommok tgħidilha di tajba u l-ġenituri mhux bil-fors illi dejjem tinżlilhom il-partner tiegħek. U hemm kwistjoni oħra li mbagħad tidħol it-tisjir. Għax inti it-tisjir dommok jibqa' it-tisjir dommok. Malli tidħol il-partner tibda isa pika għal kemm mhijiex uffiċjali l-pika qedem. Għax inti eżempju l-mara tagħmellek il-brodu u x'se tagħmel? Mhux se tgħidilha il-brodu tiegħek mhux tajjeb daqs ommi, allura tikdef, tissirġak bin number one, tgħidilha tiegħek tajjeb ħafna aħjar minn ta' ommi. Mbagħad bil-kontra meta tiltaqa' ommok u tgħidilha ma prova fehma forsi tagħmlu tajjeb daqs tiegħek. Insomma, tibda ssir sitwazzjoni perikoluża mawx. Bħalma huma perikolużi dawn iż-zebra crossings. Grace batitilna messaġġ u aħna kull min jibatilna messaġġ nippruvaw nfittxu iktar dwar is-sitwazzjoni dwar iż-zebra crossing li milli tidher perikoluża mawx. U Daniel mar fuq il-post. Iż-zebra crossings kemm huma importanti, imma jista' jagħti każ illi iż-zebra crossing innifsu qed jipperikolalna ħajjitna. Ħanedilkom għaliex, imxu miegħi. Ejna jidru ġejjin minn hawn u dorna naqra bis-selvaġġ. Kif iddur ħassib mal-ewwel iż-zebra crossing illi nemmen li qiegħed ftit wisq moħħbi għal min ikun qed idur. Jekk hemm iktar zebra crossing li huma ftit perikolużi, kellmuna ħalli aħna nkunu nistgħu ninvestigaw u forsi nirranġaw. U bħas-soltu ngħidilkom biex jekk taraw xi ħaġa interessanti bħal nadna kif urejnikom bħalissa, tibgħatu ilna fuq dal-email address jew nkella fuq il-WhatsApp. U xi ħaġa li ħarġet dal-aħħar ukoll hija li ħarġu daqsxejn ta' kif taqbad tgħid, daqsxejn ta' skandli pjuttost kbar fejn jiħtlu l-isport u dejjem kien hemm prinċimes warahom. Prinċimes mhux għax għamilhom hu, imma skoprihom hu. U fil-fatt aħna ddeċidejna li ntuħ l-opra tal-ġimgħa. Marija ħallas u mija jillum għandu l-Antvin. Isma' Antvin, inti tħobb tikxef u veru. Dak li mhux suppost ħadd ieħor jagħmel. Ġifieri kif jgħidu aħjar tkun on my good books milli on my bad books. Vera li nibqa' jiena. Le, don't worry. Le antik award jiena. Ma tantx kien tajjeb fil-kanta. Ma jimpurtaqsina. Bl-edukazzjoni imbagħad fl-isport. Dejju di pezza kwestjoni. Bis-saħħa tiegħek sinna l-koll nafu id-babi seris. Ħassru penalti kienu offside. Il-fattu wieħed Antvin bil bajt.
Proset, well done, Grazie lilek, Dinzijak. thank you. U thank you. U Thank you keep it lilkom. up. U xtaqt nagħlaq il-programm tal-lum eżab bħal mamlu l-istudenti ta' Santa Monika ta' Birkirkara l-Farewell. Daw qabdu mobile phone, poġġew quddiem wiċċhom u tellaw ritratti tagħhom żgħar kif qed taraw. U nagħlaq bl-istess mod. Ciao, niltaqgħu għada. Ġara.